Insellmilkom, l-avvenimenti li seħħew fl-aħħar sigħat huma konferma oħra b'saħħitha ta' istituzzjonijiet li jaħdmu u jagħtu riżultati effettivi. Istituzzjonijiet li fl-aħħar xhur komplew jissaħħu permezz ta' riformi bla preċedent u li komplew jingħataw ir-riżorsi u s-sostenn kollu meħtieġ mill-Gvern. Il-fatt li llum hemm persuna li ammettiet il-ħtija tagħha u ġiet issentenzjata għal priġunerija dwar l-omiċidju tal-ġurnalista is-Sinjura Daphne Caruana Galizia huwa pass ieħor biex tkompli titwettaq il-ġustizzja f'dan il-każ. Pajjiżna għamel pass ieħor biex jagħlaq din il-ferita fl-istorja tiegħu. Dan il-każ irid jingħalaq b'sens ta' ġustizzja lejn il-familja ta' Daphne Caruana Galizia u lejha stess. Irid jingħalaq ukoll b'sens ta' ġustizzja lejn pajjiżna. Malta għandha gvern li jappoġġja lill-istituzzjonijiet biex dawn iwettqu xogħolhom. Fil-fatt, fuq każ separat, dak tal-omiċidju tal-avukat Carmel Kirkop li seħħ f'Ottubru tas-sena 2015, il-Kabinett tal-Ministri presjedut minni il-bieraħ laqa l-parir konġunt mogħti lilu mill-Kummissarju tal-Pulizija u l-Avukat Ġenerali u għalhekk iddeċieda li jirrakkomanda lill-President tar-Repubblika li tingħata proklama lis-Sur Vincent Muscat. Min-naħa tiegħu, il-President tar-Repubblika illum approva li tingħata l-proklama lis-Sur Vincent Muscat taħt numru ta' kondizzjonijiet. Ninsab infurmat ukoll mill-Kummissarju tal-Pulizija li fl-aħħar sigħat ġew arrestati numru ta' persuni brabta ma' dan l-omiċidju. Jirriżulta li dan wassal ukoll biex il-Pulizija intensifikat l-investigazzjonijiet tagħha brabta mal-omiċidju tas-Sinjura Daphne Caruana Galizia. Għandi fiduċja sħiħa fil-Kummissarju tal-Pulizija u fl-iskwadra tiegħu biex imexxu dawn l-investigazzjonijiet. Għandi daqstant ieħor fiduċja sħiħa fl-Avukat Ġenerali. Il-Gvern jibqa' kommess li jagħti l-appoġġ kollu tiegħu lill-istituzzjonijiet ta' pajjiżna fil-ħidma tagħhom favur is-sewwa. Malta hija pajjiż fejn ta' bilħaq tirrenja s-saltna ta' dritt. I would like to conclude with a short statement in English. Today's events are proof of the effectiveness of our country's institutions. Institutions that have been strengthened in recent months through unprecedented reforms and the provision of all the necessary resources and support by government. The fact that today a person has pleaded guilty and was sentenced to imprisonment by our courts of justice for his involvement in the homicide of journalist Mrs. Daphne Caruana Galizia is a step closer towards justice, a step closer to establish the truth in this dark chapter for Malta and for the Caruana Galizia family. In a separate and distinct case concerning the homicide of lawyer Carmel Kirkop in October 2015, Cabinet yesterday decided to accept the joint advice given to it by the Commissioner of Police and the Attorney General to recommend the granting of a presidential pardon to Mr. Vincent Muscat. Earlier today, this was endorsed by the President of the Republic. I have been informed by the Commissioner of Police that a number of persons have been arrested in relation to this case. This also led to the intensification of the investigations related to the homicide of Mrs. Daphne Caruana Galizia. This is a country where the rule of law truly prevails. Lejla tajba, Prim Ministru Carter għal Television Malta, xaqt nistaqsik biex fil-kas wiesa, li dan il-kas huwa kas wiesa, xi jfissru dawn l-iżviluppi fl-opinjoni tiegħek meta naraw dan l-iżvilupp importanti llum fil-qorti ta' Malta. Grazzi ħafna u lejla tajba.
Dawn l-iżviluppi jfissru li dan il-pajjiż verament huwa kommess dwar is-saltna ta' dritt, verament kommess li ssir il-ġustizzja b'mod sħiħ, partikolarment dwar il-każ ta' Mrs. Daphne Caruana Galizia, kif ukoll dwar kull każ ieħor li għadu mhux solvut, tajna prova li mhux biss nitkellmu dwar li l-istituzzjonijiet jaħdmu ma li verament l-Istat, il-Gvern qiegħed jagħti r-riżorsi kollha tiegħu, is-sosten kollu tiegħu biex l-istituzzjonijiet jaħdmu kemm b'mod tajjeb kif ukoll b'mod effettiv u jagħtu r-riżultati effettivi tagħhom. Grazzi. Dr. Bella, we've known about the bomb suspects for over a year now. They've been out and about, and only now have they been arrested after Vince Muscat's sentencing. Don't you feel that this took too long, that the police dragged their feet on these arrests, and in a dangerous way things could have gone wrong? You know, they could have fled, they could have done other damage. What do you make of that? Chris, kif taf, minn ħtart bħala Prim Ministru ta' dan il-pajjiż fit-13 ta' Jannar tas-sena li għaddiet, jiena bdejt mill-ewwel fuq proċess intensiv ta' riformi fost dan kien hemm il-metodu ta' ħatra ta' Kummissarju tal-Pulizija. Dan il-proċess sar b'mod ta' public call, skrutinju mill-Public Service Commission, u mbagħad skrutinju parlamentari fl-aħħar inħatar is-Sur Anġlu Gafa bħala Kummissarju tal-Pulizija. Mill-ewwel beda riforma fil-Korp tal-Pulizija u r-riżultat ta' dik ir-riforma qed narawh illum fil-mod kif l-investigazzjonijiet tal-Pulizija jinsabu mixjin kif ukoll illum kellna dan l-iżvilupp importanti ferm li kellek l-ewwel persuna li nstabet ħatja dwar l-omiċidju ta' Daphne Caruana Galizia. Jiena kommess li bħala gvern nibqgħu nagħtu l-appoġġ sħiħ tagħna lill-Korp tal-Pulizija, lill-Avukat Ġenerali, lill-Qrati tagħna nibqgħu għaddejjin b'aktar riformi sabiex ta' bilħaq dan il-kapitolu li nistqarru huwa wieħed li ġab dispjaċir għal Malta kollha jingħalaq u jingħalaq fuq kollox billi ssir ġustizzja mal-familja ta' Daphne Caruana Galizia u mal-Istat Malti b'mod ġenerali. Insellimlek, Prim Ministru Karazzo Pardi hawnhekk minn Malta Today. Għandi numru ta' mistoqsijiet għalik. L-ewwel waħda x'inhuma l-kundizzjonijiet tal-proklama li ngħatat lil Vince Muscat il-Koħħu. Hemm każijiet oħra li fuqhom ħajkun qed jagħti informazzjoni. It-tieni mistoqsija mill-informazzjoni li għandek sissa u bl-informazzjoni li tal-Pulizija Vince Muscat implika fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia jew f'xi każ ieħor persuna li u jew kien fil-politika u tielet u l-aħħar mistoqsija minn informazzjoni li tal-Pulizija Vince Muscat ħanaraw li ġu solvuti in-numru ta' karozzi bombi li seħħew tul dawn l-aħħar 10 snin? Grazzi. Grazzi Karl, il-kondizzjonijiet li hemm fil-proklama u maġġorment huma tnejn, dik li Vincent Muscat jgħid is-sewwa u s-sewwa kollu dwar il-każ li qed jingħata il-proklama, kif ukoll li jirritorna r-rikavat li rċieva konnessjoni ma' dal-omiċidju, però għal aktar dettalji jiena beħsibni li tiġi pubblikata din il-proklama naturalment fl-ispirtu tat-trasparenza. Jekk humiex se jiġu solvuti każijiet oħra jew le, bħalissa hemm l-investigazzjonijiet li huma għaddejjin u ma nħossx li jkun prudent li hawnhekk mhux ir-rwol tiegħi bħala Prim Ministru li nikkummenta dwar l-investigazzjonijiet, dak huwa rwol tal-Kummissarju tal-Pulizija u tal-Avukat Ġenerali skont il-każ. Però hemm dal-investigazzjonijiet li għadhom għaddejjin u rrid noqgħod attent ukoll kif nikkummenta għax mhux biss ma rridx nippreġudika l-investigazzjonijiet imma iktar u aktar ma rridx nippreġudika proċeduri li eventwalment jaf jittieħdu kontra persuna jew persuni oħra. Il-riżultat tal-investigazzjonijiet s'issa ma jurix illi kien hemm persuni li huma jew kienu fil-politika illi huma konnessi mal-qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Naturalment jien qed nitkellem dwar każijiet oħrajn. Hemm investigazzjonijiet s'issa l-riżultat ta' dawk l-investigazzjonijiet ma jurix li kien hemm persuni li huma fil-politika illi huma konnessi, però naturalment dwar dak kollu li joħroġ mill-eżitu tal-investigazzjonijiet imbagħad ikun il-Kummissarju tal-Pulizija jew l-Avukat Ġenerali li jagħtu rendikont dettaljat. Jekk bl-istess mod, jekk l-investigazzjonijiet humiex se jwasslu
għas-soluzzjoni ġifieri għall-verità jew għal min kien responsabbli dwar reati oħrajn, wieħed irid iħalli l-investigazzjonijiet li għaddejjin b'mod intensiv jieħdu l-kors tagħhom, u mbagħad naturalment jekk jitresqu aktar persuni jiġu solvuti, aktar reati li seħħew tul is-snin u sal-lum kienu għadhom ma ġewx solvuti, ikun tant l-aħjar li nista' nikkommetti dwar il-prinċipju ġenerali illi aħna bħala gvern irridu li ssir ġustizzja f'kull każ. Hi, good evening. Are there any other pardons envisaged to be on the table for Vince Muscat? We know that Muscat has detailed to police more than a dozen crimes that he has knowledge on. And do you expect any further arrests in the coming days? Jekk hux se jkun hemm talbiet oħra loti ta' proklama, ma nistax ngħid għaliex jilli nista' ngħid biss huwa xemm quddiem il-Kabinett tal-Ministri m'hemm ebda talba għall proklama li hija pendenti u jekk hux se jkun hemm arresti oħrajn, naturalment jiena Prim Ministru m'iniex l-investigatur, m'iniex il-Kummissarju tal-Pulizija u ma nistax iwieġbek għal dik id-domanda jaf hemm affarijiet li jistgħu jirriżultaw fil-kors tal-investigazzjonijiet li jkunu jistgħu waslu għax-xenarju li qed issemmi inti, jista' jkun li l-investigazzjonijiet ma jwaslux għal persuni oħrajn li jistgħu jiġu identifikati dwar reati oħrajn, ejja nħallu f'dan mument huwa mument kruċjali, huwa mument sensittiv. Ejja nħallu il-kors tal-investigazzjonijiet jibqa' għaddej, inħallu lill-Pulizija tagħmel xogħla, il-Pulizija turi kemm verament saru riformi b'saħħithom f'din l-aħħar sena, kemm verament l-istituzzjonijiet qegħdin jaħdmu b'mod effettiv kemm qed jagħtu ir-riżultat illi huwa meħtieġ. U naturalment wieħed jistenna l-eżitu ta' dawk l-investigazzjonijiet jekk xejn tajna prova kemm floti fil-rakkomandazzjoni li bħala kabinett tajna lill-President tar-Repubblika il-bieraħ fil-talba li jagħmel Vincent Muscat tal-loti tal-proklama, kemm dan il-Gvern ma jħares lejn wiċċ ħadd u se jassigura li l-ġustizzja ssir f'kull każ. Il-lejla tajba, Monika Ġus minn newsbook.com. Nsellimlek. Fil-kabinett, meta diskutejtu it-talba li saret minn Vince Muscat, minn barra l-każ tal-qtil ta' Birkirkara tal-avukat, kien hemm xi każi oħra li semmew u li ġew iddiskussi mhux biss issemmew. Grazzi. It-talba ta' Vincent Muscat li ddeċida dwar għall-kabinett il-bieraħ kienet tikkonċerna l-omiċidju tal-avukat Karmel Kirkop, jiġifieri dak il-każ li seħħ f'Ottubru tal-2015 u l-Kabinett kellu parir mill-Kummissarju tal-Pulizija u mill-Avukat Ġenerali biex dwar dak il-każ u naturalment il-Kabinett iddeċieda dwar il-każ li kellu qudiemu. Nsellimlek Prim Ministru Samin Kassar minnet, għandi 3 mistoqsijiet jekk ma jimpurtax. L-ewwel nett inti kont avukat tal-aħwa ġus, nejn il-persuni li issema li ġew arrestati llum, inti ma semmejthomx bisimhom hawnhekk, imma ħarġu diġà fil-medja. L-ewwel nett meta l-bieraħ kien hemm diskussjoni fil-kabinett, x'kien semek fil-diskussjoni tal-kabinett? Ħriġt mill-laqgħa, parteċipajt, x'kienet il-pożizzjoni tiegħek? Anke dwar il-mistoqsija tal-kollega tiegħi aktar kmieni, rapporti fuq il-medja indipendenti u rew jokwotaw sorsi illi Sur Muscat semma lil xi persuna li kienet fil-politika qal jew almenu ġi kwotaw dan is-sorsi. Tiċħadha inti qisek, però jekk eventwalment toħroġ illi verament kien hemm xi ħadd u li jkun li kien parti mill-Gvern Laburista u mill-Partit Laburista, xi tkun il-pożizzjoni tiegħu bħala Prim Ministru u anke fuq kollox bħala mexxej tal-Partit Laburista u tielet mistoqsija jekk ma jimpurtax l-arresti li saru llum jekk jirriżultax li kienu brabta mal-qtil tal-ġurnalista Defni Karwana Galizja u nkella tal-avukat li dwaru s-Sur Muscat ingħata l-maħfra presidenzjali. Grazzi, il-fatt li l-bieraħ jiena presjedejt kif solitament nagħmel il-kabinett immexxi minni, definittivament ma jinsa nabdika qatt mid-dmirijiet li jiena fit-13 ta' Jannar illi għadda tas-sena 2020 ħlift li naqdi skont is-sewwa. U għaldaqstant il-fatt li l-bieraħ ingħatat il-proklama kif rakkomandat mill-Avukat Ġenerali u mill-Kummissarju tal-Pulizija jikkonferma kemm jien ma nħares lejn wiċċ ħadd. Ma kien hemm ebda konflitt ta' interess, jiena qdejt id-doveri tiegħi skont il-Kostituzzjoni. Dwar it-tieni domanda tiegħek ara sew x'weġibt
għal domanda preċedenti, tajjeb, dwar jekk kienx hemm involut xi ħadd jew le fil-politika, kont ċar ħafna f'risposta li tajt lill-kollega tiegħek qabel. Jien x'nagħmel bħala Prim Ministru tajt prova f'dawn l-aħħar xhur kemm ili Prim Ministru, kull meta kien hemm bżonn li jittieħdu deċiżjonijiet anke jekk hu mibsin dejjem ħadthom qatt ma bdigajt mir-responsabbiltà tiegħi u hekk beħsibni nagħmel li nibqa' naqdi id-dmirijiet li tagħtini l-Kostituzzjoni skont il-mandat li jien ingħatajt. Dwar il-kwistjonijiet tal-arresti li hemm u l-investigazzjonijiet li hemm bħalissa, l-arresti saru wara illi l-bieraħ il-Kabinett approva t-talba għal maħfra li talab is-Sur Vincent Muscat. Illum il-President tar-Repubblika mexa mal-parir li taħ il-Kabinett, naturalment inħallu lill-Kummissarju tal-Pulizija u l-iskwadra tiegħu jagħmlu l-investigazzjonijiet tagħhom u skont l-eżitu ta' dawk l-investigazzjonijiet u skont xi rapport mbagħad x'informana bih il-Kummissarju tal-Pulizija, naturalment tiġu informati b'aktar dettalji. Hi, good evening, Prime Minister Giuseppe Attar, the Malta Independent. Vince Muscat received a presidential pardon to help investigations into the unsolved murder of 2015 lawyer Karl Merker-Kopp. What are the conditions of this deal and what kind of information does he have? Also, does he have any information on any other unsolved murders? Kif diġà spjegajt, il-kundizzjonijiet marbuta mal-maħfra huma tnejn, dik li tingħat il-verità minn Vincent Muscat kif ukoll jirritorna ir-rikavat li rċieva dwar dak ir-rejat u l-maħfra se tkun qiegħda tiġi pubblikata fis-sigħat li ġejjin. Tajjeb illi ngħid illi hemm żvilupp ieħor li kellna aktar kmieni illum bil-fatt illi Vincent Muscat irreġistra ammissjoni, jiġifieri ammetta dwar il-ħtija tiegħu in konnessjoni mal-omiċidju ta' Defni Caruana Galizja, issa huwa wkoll jista' jixhed dwar dak il-każ. Prim Ministru, insellimlek, brabta ma' omiċidji serji li rajna żviluppi tagħhom illum, kemm huwa importanti li l-Gvern ma jindaħalx fl-investigazzjonijiet tagħhom? Id-dover tal-Istat tal-Gvern huwa li jagħti r-riżorsi kollha u s-sosten tiegħu lill-awtoritajiet investigattivi sabiex huma jkunu jistgħu iwettqu l-funzjoni tagħhom. Dan f'dawn l-aħħar xhur aħna għamilnieh u r-riżultati li rajna fl-aħħar sigħat huma konferma ta' dan. Jiena konvint, sinċerament nemmen fis-saltna ta' dritt, dan ma ngħidux bil-kliem għaliex li titkellem bil-kliem huwa faċli, dan qed nuruh bil-fatti kemm aħna gvern li verament determinat li ssir ġustizzja f'kull każ li sal-lum għadu mhux riżolt u għaldaqstant għajna riżorsi sħaħ lill-Korp tal-Pulizija, saħħaħna l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali u ninsab sodisfattija bil-passi li qegħdin isiru biex pajjiżna verament ikun mera ta' saltna ta' dritt b'saħħitha.